Permezz ta' sponsor ta' 50,000 euro beda x-xogħol ta' restawr ta' 52 volum tan-Nutar tal-Ordni Bartolomeo Selvaġġi de Villa. Volumi li jmorru lura sas-sena 1551 u li fihom insibu l-ewwel dettalji dwar l-Ordni f'Malta. Ġewna Bela, il-President tal-Kunsill għar-Riżorsi tal-Arkivju Notarili, sostnit li dan ix-xogħol qed isir b'eċċellenza biex dawn id-dokumenti jkunu restawrati bl-aqwa metodi u jinżammu fl-aħjar stat possibbli. Prattikament inti tiftaħ tieqa fuq soċjetà illi llum il-ġurnata ntilfet kompletament. Allura dawn il-volumi meta inti taqrom qed ituk xhieda ta' kif kienet is-soċjetà fl-antik. Hemm ħafna affarijiet illi qatt iridu niskopru f'dawn il-volumi u dik hija prattikament l-iktar ħaġa importanti. Saħqet li pajjiżna jeħtieġ iktar inizjattivi ta' dan it-tip biex iktar persuni u entitajiet jgħinu fir-restawr ta' dawn id-dokumenti. Kif ukoll tinħoloq iktar kuxjenza biex iktar żgħażagħ jażlu r-restawr tad-dokumenti bħala professjon. Julian Sammut mill-Alf Mizzi Foundation li tat dan l-sponsor sostna li jinsab gburi li l-fondazzjoni għandha l-fondi meħtieġa sabiex jinbeda dan il-proġett li jħalli effett dejjimi. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali Owen Bonnici qal li fl-2013 kien ixxukkjat bl-istat ta' abbandun li kien fih l-Arkivju Notarili u nnota li llum għalkemm il-post mhuwiex fi stat ideali, ix-xogħol fih għaddej. Dan l-arkivju insibu fih ma' 17,000 volum li qegħdin fosthom imorru lura għas-seklu 15. Permezz tal-iskemi mnedija, jiġifieri Adotta Nutar, Adotta Volume u Adotta Item, dawk interessati jistgħu jagħtu donazzjonijiet ta' bejn 100 euro u 50,000 euro għar-restawr ta' dawn id-dokumenti. Fi preżentazzjoni il-konservatriċi Teresa Zammit Lupi li se tkun qed tissorvelja u tiddokumenta l-proċess ta' restawr spjegat il-proċess tal-ewwel volum irrestawrat b'dan l-isponsor u spjegat l-iktar problemi komuni bħal korożjoni tal-linka, paġni moħħlin u ħsara minn insetti.